Matul is-sena skolastika li għaddiet il-ġenituri tal-istudenti li kienu jattendu l-iskola sekondarja taż-Żejtun kien intqalilhom li lejn tmiem is-sena li għaddiet kien se jibda pjan ta' riġenerazzjoni u tisbieħ tal-iskola. L-iskop ta' dan il-proġett u li l-iskola tkun tista' takkomoda u tilqa' fiha wkoll studenti li jixtiequ jkomplu jistudjaw suġġetti ġodda li ġew introdotti. Iżda x-xogħol jidher li għadu ferm lura b'sorsi ta' Net News saħansitra jgħidu li wieħed saħansitra jiddikjara li bil-kemm għadu beda. Il-pjan kien li x-xogħol jitlesta f'sentejn iżda s'issa waqa' lura b'6 xhur. Dan kien ta' deterrent kbir għall-istudenti tal-Year 7 minn Marsa Skala u Żejtun li minħabba dan ix-xogħol kellhom immorru l-iskola sekondarja tal-Ħandaq. Madankollu s'issa jindika li se jkunu ċċaqalqu għal xejn għaliex post tal-jom ġewwa l-iskola taż-Żejtun xorta waħda kien hemm, speċjalment issa li dalwaqt jonqsu l-istudenti tal-Year 11. Iċ-ċaqliq lejn skola ġdida li bix-xogħol jgħadu lura s'issa jidher li kienet ċaqliqa li saret għal xejn wassal biex it-tfal iqumu ħafna aktar qabel biex mill-lokalità tagħhom imorru l-iskola tal-Ħandaq u qed jaslu d-dar ħafna aktar tard għal ħabta tal-4 jew l-4 ta' wara nofsinhar. Il-kwistjoni mistennija toħloq ukoll sitwazzjoni negattiva fuq l-għaliema, dan hekk kif bix-xogħol li waqa' lura u li mhux se jkun lest qabel il-bidu tas-sena skolastika l-ġdida mhux mistenni li jiddaħħlu tfal ġodda fl-iskola taż-Żejtun, dan iwassal biex kun hemm inqas bżonn ta' għalliema. Il-pjan kien diġà kritikat mill-ġenituri anke għaliex fost oħrajn ma ġewx inklużi faċilitajiet indoor fejn it-tfal ikunu jistgħu jagħmlu l-attività fiżika f'każ ta' xita jew fi żmien ix-xemx ta' Mejju u Ġunju. Dwar din il-kwistjoni Net News bat mistoqsijiet lill-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn staqsejna dwar meta se jibda x-xogħol u meta se jkun lest. Madankollu minkejja li s'issa għaddiet kważi ġimgħa dawn il-mistoqsijiet baqgħu injoranti u għadna s'issa mingħajr tweġiba. Fil-korrispondenza kien ikkupjat ukoll il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li wkoll ma rrispondix il-mistoqsijiet tagħna.